Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jien Fader Karmel Busuttil u minn Birkirkara nservi l-iklin u Fader Noel għalli biex niġi naqsam ma'kom din l-esperjenza. Ejja nfittxu l-mulej. Kif ħannejt anki f'ħsieb tal-omelija. Niftħu qlubna għal Kristu. U issa nitolbuh maħfra mill-iżbalji kollha tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu o Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, intrid li ibnek isir bniedem minnhom li baqa' dejjem virgin. Fil-ħniena tiegħek il-qatt talb tagħna biex ibnek il-waħdini li sar bniedem bħalna jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla u li hu Alla. U miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakobb sejjaħ lill-uliedu qalilhom inġabru u isimgħu ulied Ġakobb. Għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun o Ġuda, int ibni mill-priża tiela, bħal il-jun imkemmen minn dut mal-art lill-jun, min se jqajmek. Ix-xettru minn id Ġuda ma jitnaħħiex u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil-bin is-sultan, biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq lill-imsejknin tiegħek. Flimkien, tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Jinżel mill-muntanji is-sliem lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejken tal-poplu u jsalva lill-fqajrin. Flimkien, tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u minn xmara sa truf l-art. Flimkien, tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art. Il-poplu kollu isejjaħlu ħieni. Flimkien, tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem. Tal-għoli li tqassam kollox bil-qawwa u bil-ħlewwa. Ejja llimna triq il-għaqal.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu. Ġuda nissel lil Fares u lil Sara u min Tamar. Fares nissel lil Hesron. Hesron nissel lil Aram. Aram nissel lil Amminadab. Amminadab nissel lil Naħson. Naħson nissel lil Salmon. Salmon nissel Boaz min Rahab. Boaz nissel lil Joab u min Rut. Joab nissel lil Ġesse. Ġesse nissel lil David, is-sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija. Salamun nissel lil Roboam. Roboam nissel lil Abija. Abija nissel lil Asa. U Asa nissel lil Ġosafat. Ġosafat nissel lil Joram. Joram nissel lil Użija. Użija nissel lil Joram. U Jotam nissel lil Ahas. Ahas nissel lil Heżekija. Heżekija nissel lil Manassi. Manassi nissel lil Amon. Amon nissel lil Ġosija. Ġosija nissel lil Ġokonija u lil Ħutu. Kien iż-żmien tal-eżilju f'Babilonja. Wara Babilonja, Ġokonija nissel lil Salatiel. Salatiel nissel lil Zerobabel. Zerobabel nissel lil Abihud. Abihud nissel lil Elikim. Elikim nissel lil Azor. Azor nissel lil Sadok. Sadok nissel lil Akim. Akim nissel lil Elihud. Elihud nissel lil Eleazar. Eleazar nissel lil Matan. Matan nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu, li sejħulu il-Messija. Mela, in-nisel kollu minn Abram sa David 14 nisel, minn David sal-eżilju tal-Babilonja 14 nisel. U mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 nisel. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb ħadtilkom raskom u b'dawk l-ismijiet li ma tantx familjari magħhom, imma issa naraw x'jirid jgħidilna l-mulej li għelna llum. Ara, meta l-Fader għalli, Fader Noel, biex niġi nagħmel dil-qudiesa u rajt il-qari, mod speċjali l-Evanġelu, qedtilu qedlu x'waħda waħħaltlix qubbajta milli bes ċekċikli dawk l-ismijiet kollha, imma mbagħad l-aħħar vers ġejna għal Kristu. U issa aħna ta' Kristu. Irrid inħalli lil Kristu fija. Għax bekk inkott joktor ukoll unkattar lil Ġesu fost l-oħrajn. Ara, issa qegħdin fin-novena tal-Miliet. Issa qegħdin fin-novena tal-Miliet.
ejja nibdew mill-bidu. Ma naqtawx qalbna ta'. Forsi il-mistoqsija lilna nfusna ngħid jiena qiegħed fil-lista ta' Ġesu, fin-nisel tiegħu. San Mattew fl-Evanġelu tagħna dawk l-ismijiet kollha. Insib jien qed ngħid għalija lil Karmenu fil-lista ta' Ġesu. Jekk iva, kuraġġ. Jekk le, ejja naħdem biex inkun fit-tim tiegħu. Għax bekk il-milliet ikun milliet. U veru, dan jiddependi mill-għażliet li nagħmel minn hekk. Jien dal-għodu stajt nagħżel li niġi tard. Ma kontx inkun vera raġel għax jekk tagħni ħin irrid nosservah. Ejja aħna nażlu tajjeb. Vera tajjeb kultant naħsbu li outdated għadda żmienu. Imma jiena kelli esperjenza f'ħafna skejjel, kemm primarji anki sekondarji. U ġieli għedtilhom iż-żgħażagħ mod speċjali x'ħadd billi għamilt il-ħażin. U sib dak ix-xokk. Kuraġġ biex aħna iva nażlu l-Kristu. It-triq ta' Kristu tagħmlek matur. Ġwanni l-Battista urieħ. U aħna min-naħa tagħna rridu nagħmlu dak li jridu. Vera. U dan li għamlilna il-miljiet tajjeb u sena tajba għax aħna ta' Kristu. Għalhekk tridu l-mulej qed iħabbat il-bieb. Ħanħalluh il-bieb magħluq. Prudenti, edukat tal-mulej, ma jisgassax bibien. Trid tiftaħlu int. Għandek il-bib xi ftit imbexxa u qed jgħajjatlek. Għati kasu. Iftħu qlubkom għal Kristu. U nagħlaq biha il-Papa Giovanni Paolo, issa qaddisu San Ġwan Pawlu it-tieni, għalilna l-Maltin u lilna Għawċin ukoll. Iftħu qlubkom għal Kristu għax dan jagħmel minnkom il-vera disċipli tiegħi. Naħlaq billi nawgura vera milli tqaddis lilkom u lill-leżiż tagħkom u ngħid grazzi lill-Camera people hawn u minn qed jgħin grazzi ħafna ħalli flimkien inkomplu nwasslu l-Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jifirħu s-smewiet u titenna l-art għaliex Alla ġej biex isalva l-fqajrin tiegħu. Bil-ferħ tan-nies ġusti li stennew il-miġja tiegħu rresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna. U llum nitolbu flimkien ejja salvana mulej. Ejja salvana mulej. Għall-Knisja biex ikollha il-kuraġġ li twarrab is-sigurtà u l-għana li xekkluha fix-xhieda li trittati għall-ibnek Ġesu. Nitolbu Ejja salvana mulej. għall-poplu ludi li lilu saru l-wedid tal-patt tas-salvazzjoni
biex jasal għall-arfin tal-verità sħiħa tal-bxarra messjanika nitolbu. Ejja salvana mulej. Għal-bnedmin li jsofru l-inġustizzja u l-moħrija biex jiġu rispettati d-dinjità u d-drittijiet tagħhom nitolbu. Ejja salvana mulej. Għalina biex nikbru fil-fidi li waħadra tista' tiġġustifikana quddiemek li ġej biex issalvana nitolbu. Ejja salvana mulej. Orf li ġej mill-aktar oli li tmexxi kollox bil-qawwa u t-tiba tiegħek, ejja biex tallimna it-triq tal-ħajja ta' dejjem, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jistħoqilna nitwettqu b'ħobbs is-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħarb Kristu Sidna li lu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-on verġni stennietu bl-akbar rozza, Ġwanni ħabbru bit-tifħir meta qorob u urrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-fer nitħejrew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, maċroni, mad-dominazzjonijiet, tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrulna d-dnubietna, bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Issa nitolbu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja
atina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf talla li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ġejjin mixtieq tal-ġnus li jimla bil-glorja it-tempju tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel ta' is-sema, nitolbuk, o Alla li tista' kollox, biex timlina bix-xewqa li l-qudiem Kristu ibnek li ġej inkunu nibdu bħalu u nissieħbu wkoll fid-dawl tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid tkun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern,
U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-misteri tal-fer. L-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-fer, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-fer meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-fer meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tal-fer, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu l-Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna u nibku nolfqu f'dana l-witta dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dana trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġin Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi, Amen. mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbit, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, merra tal-qdusija, itlob għalina, front tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' der, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, tewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midin bin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina,
Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħarruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħarruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħarruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għati lilna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem bis-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slima lik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omm Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, Santi Rocco, itlob għalina, San Paul Messirna, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Om Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.